Il-lokal rik ta' Bormla mimli bil-kultura, storja u memorja popolari. Iżda llum il-lokalità ta' Bormla qed titħalla fi stat ta' telqa sħiħa, mimlija trabijiet u gorboġ ta' ġebel. Bil-proġett tal-Baċir numru 1 isir bis-Solluzzu fejn għal-perjodu twal ma sarx xogħol fuqu. Fl-isfond ta' dan kollu l-Partit Laburista indirizza lill-midja. Il-Perit Charles Boħaġar kellem għall-infrastruttura qal li xarejn ilu fi żmien tal-kampanja tal-Kunsilli il-Gvern kien tax jifhem li l-proġett ser jaqbad ċertu ritmu. Iżda xarejn wara f'Bormla kollox għadu l-istess, għaliex il-Gvern kull mar nexxielu jagħmel kien illi joħroġ tender ġdid. Qal li dan huwa proġett li ilu jiġi mwiegħed 20 ta' snin. Imbagħad sena ilu l-Gvern qal li kien ser ikun lest fl-2012. Issa qed jerġa' jgħid li għandu 12 xahar ieħor biex ilestih. Hija xi ħaġa li kienet prevista. Kienet prevista għax kieku sar maniġġjar tal-proġett tajjeb, min kien inkarigat kellu jittendi minn kmieni l-affarijiet qegħdin jaqgħu lura. U allura anke hawnhekk hawn responsabilità parti politika, anke responsabilità amministrattiva ta' min ma wettaqx ix-xogħol tiegħu sew. Dan apparti li bil-mod kif kien pjanat il-proġett mhux biss intilfu ħafna postijiet ta' parkeġġ, iżda ġie affettwat mod ħażin ħafna n-negozju fejn hemm min saħansittra tilef l-uniku dħul li kellu. Min-naħa tiegħu ikellem għan-naħa t'isfel ta' Malta Silvio Parnis spjega li dan il-proġett huwa eżempju ta' kif il-Gvern jitratta lin-nies taż-żona fejn il-Gvern joffrilhom proġetti li tħallew nofs leħja, arja mnizza u għediet li ma jitwettqux bħal dik ta' Smart City. Silvio Parnis għamilha ċara li għall-Partit Laburista in-nies tan-naħa t'isfel mhumiex ċittadini tat-tieni klassi. Il-Partit Laburista jemmen fuq in-nofsinhar ta' Malta illi hawnhekk hawn potenzjal u n-nies tan-nofsinhar ta' Malta mhumiex in-nies tat-tieni klassi, iriġu trattati bid-dinjità kollha tagħhom. U l-Partit Laburista qiegħed jaħdem fuq dan, irid jibqa' jaħdem fuq dan. Il-Partit Laburista jisħaq li fuq dan il-proġett għandha tinġar responsabilità politika u amministrattiva filwaqt li l-proġett għandu jitlesta mill-iktar fis u bl-inqas inkonvenjent.